Dak li fil-Parlament għajjat kemm il-darba xejn monju kien dak li waqqa' wiċċ pajjiżna l-art u għalhekk li l-pożizzjoni tal-Ministru Konrad Mizzi m'għadix tenibbli u għandu jirriżenja llum stess. Hekk qal il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fil-Parlament waqt id-diskussjoni dwar l-abbozz ta' liġi li emenda liġijiet kriminali dwar it-terrorizmu. Huwa ċar issa illi il-Ministru Konrad Mizzi illi ħareġ blajta ta' shame on you. He did not shame himself, but he shamed our country. He shamed lil Maltin u l-Awċin kollha. U allura bl-iktar mod ċar, bl-iktar mod iffukat, bl-ikbar responsabilità, aħna nesiġu illi l-pożizzjoni tal-Ministru Mizzi mhijiex iktar tenibbli. Il-Ministru Konrad Mizzi għandu jirreżenja u għandu jirreżenja illum. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-liġi testabilixxi fiċ-ċar li l-ħasil ta' flus iseħħ meta tagħmel profitt minn xi ħaġa li mhux suppost tagħmel. Għalhekk jekk għandna bżonn ta' prova dak li għamlu l-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u l-aktar kaxxar ta' ħasil ta' flus. Appena beda jitkellem il-kap tal-Oppożizzjoni, il-Ministru Konrad Mizzi ħassu skomdu u talaq il-barra mill-Kamra tar-Rappreżentanti. Minnaħa l-oħra Adrian Delija nnota kif meta jinħasslu l-flus maħmuġa il-vitmi huma kull ċittadin Malti u Awċi. Kull ġurnata illi tgħaddi, kull ġurnata li jibqem xi ħadd qed iħallas għal din il-kriminalità. Xi ħadd huwa l-vittma kif tajt il-liġi tal-kriminalità. Qed naraw illi awtorità wara l-oħra qed tagħmel kundanni fuq pajjiżna, qed tagħmel kundanni fuq l-istat li dal-gvern ġab il-pajjiżna fih. Il-kap tal-Oppożizzjoni preżenta fuq il-mejda tal-Kamra għadta dokumenti u rapporti fuq il-medja internazzjonali li jurew kif isem pajjiżna tħammeġ minħabba dawn il-każi ta' ħasil ta' flus. Fosthom rapport tal-BBC li għalkemm fehem li Malta qed tifjorixxi taħt dik il-fjura hemm bejt tal-korruzzjoni. Adrian Delija kompla li l-gvern ta' Muscat ġab bank li sa mitwelit tiegħu uża kapital maħmuġ, il-Bank Pilatus, fejn il-biċċa l-kbira tal-klijenti kienu qrib Kastilja u relatati ma' Brian Tonna li għandu uffiċċju f'Kastilja stess. Dwar il-beħ tal-passaporti, il-kap tal-Oppożizzjoni nota kif la darba l-gvern ma kienx kapaċi jġib investimenti ġodda lejn pajjiżna, spiċċa ma kellux għażla oħra ħlif li bih l-identità tagħna. Dan fil-waqt li manden jaxruħu isegwi d-direttiva tal-Unjoni Ewropea biex idaħħal liġi dwar il-ħasil tal-flus. Adrian Delija qal li fil-waqt li fil-każ ta' terrorizmu il-liġi tajt li wieħed jista' jeħel bejn 15 u 30 sena priġunerija, fil-każ ta' terrorizmu wieħed jista' jeħel sa 18-il sena ħabs u dan juri kemm serja l-pjaga tal-ħasil tal-flus. Iżda għandna persuni relatati mal-Prim Ministru li taħġurament qalu li ħallew ir-rapport sħiħ tal-inkjesta Igrant f'kexxun mingħajr ma rawh u wara li raħ il-Prim Ministru. F'referenza għal Kert Farrugia, il-persuna li ddeskriva lilu nnifsu fil-qorti stess li xogħlu hu li jmexxi l-propaganda tal-gvern, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li bħal fil-każ ta' Muscat, issa lanqas Kert Farrugia mu jitwemmen. Adrian Delija nnota kif lista mħejjija mill-OECD taħt gvernijiet nazzjonalisti pajjiżna dejjem kien fil-lista l-bajda. Iżda l-kontrarju taħt il-gvern ta' Muscat pajjiżna spiċċat niżel għall-lista sewda. Irrefera għal mistoqsijiet ta' ħafna dwar kif fuq kollox in-nies qed ikunu affettwati minn dan kollu u fakkar kif bil-ħasil tal-flus u l-isem ħażin li dan iġib miegħu qed ibati wkoll in-negozju. Fil-konklużjoni tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Partit Nazzjonalista jibqa' jiġġieled biex inaddaf isem Malta filwaqt li appella lill Prim Ministru biex jagħmel semu wkoll. Madankollu Muscat qed jażel li jkompli ma jgħidx il-verità u jaħbi. Dan hekk kif li kieku ma kinux mistoqsijiet tal-Oppożizzjoni għadna sal-lum ma nafux li hemm inkjesta dwar 17 Black. Adrian Delija temm li l-gvern għandu jiddeċiedi jekk jipproteġix lil Malta jew lil dawk ta' madwaru.